Qabel ma nlaqgħukom għal mistiedna nixtieq nirringrazzjakom li tibatunna l-messaġġi fuq Facebook. Grazzi tal-kompetizzjonijiet li tipparteċipaw. Illum se nħabbru rebbieħa ta' kompetizzjoni li tellajna fil-weekend li għadda, jiġifieri segwu l-programm u segwu il-post li nkunu qegħdin intellgħu, però f'dan il-mument ħanerġa' nfakarkom fuq il-kompetizzjoni li għaddejja marbuta mal-vjaġġi li għandna għalikom grazzi għal Britannia Tours. Kull min jidħol fuq il-paġna ta' Facebook issa u jipparteċipa jagħmel klik fuq il-link li toħodkom għal-kompetizzjoni u xandkom tamlu għandu ċans li jirbaħ titjira għal tnejn min-nies għas-Slovenja grazzi għal-Britannia Tours mit-30 ta' April sal-4 ta' Mejju. Aħna sanrebħuha ftit qabel l-Easter, ftit qabel l-Għid, ħalli jkollkom ċans tamlu il-preparamenti tagħkom. Immaġina ħat iż-żewġu, jew inkella qabel ħat iż-żewġu dak il-pre-honeymoon għax aħna jiena kontament pre-honeymoon. Dan ma tantx aħna tradizzjonali. Allura morna qabel. Proponili fil-pre-honeymoon u mbagħad iżewġna, fimt? Dikin. Ġika treġi. Flok pre-wedding pre-honeymoon. Eżatt, issifer. Ma tkunx taf li jipproponilek, jipproponilek. U jaħseb li jipproponilek waqt li vjaġġar, proponili waqt li vjaġġar, mbagħad ġejna u fjena jna ftit. Fimt? Ek jisejja dak? Le, ma nafx jisejja. Dikita fidata, għaxaw mi proponilu, u għad li kienu msifrini, ma jisejjax, ku glen, istaħat jajdilna glen. Nu, għadi. Ku dak najdlu? Le, pre-hanimu, nu. Insomma, ma nafx. Ita ta' titlu, inti ħallu għad għastin. Ija glen, għaxi staħat jajdilna glen. Ġodna xawdex, għabel ma sifer smur bali. Vera ħanimu, pre-hanimu, jajku. Le, ma lejna ta' xawdex. Għal-pemme la' kesċuni ġi, għal-ħanimu, titla' tawni. Nilaw fl-istudio għana l-Pamela Bezzina li qabel spiċċat is-sena 2018 propju żewġet fil-15 ta' Deċembru. Ekku. Ekku. Data sabiħa. Ikolli ngħid. Dejjem fi xitwa x'taqt iż-żewġ. Ma kontx ngħid Christmas imma fi x'itwa. X'sajf isħana u l-makeup jiżellet u kulħadd le. X'itwa ta' ġobna ħafna iktar jien. Hemm riskju ikbar ovvjament qabattem. Ġifieri bintu fuq id-data u żmien intu Alex irraġgħu. Aħna biex għamilna data imma da da għax aħna ftaħna dajris biex narawha taħna available. Ma taħna available biex. Jien mużiċisti. Eżatt. Jien dak nara le min ixhef il-orrajt ħanneġgħu il-weekend. Li mbagħad għamilna ġifieri estendejna b'sena għax ma stajniex insibu weekend off. Daqshekk ġifieri mela. Ġifieri suppost is-sena ta' qabel kien il-pjan. Ma stajniex insibu ma fil-ħin, fil-żmien li xtaqna u weekend off, għax ovvjament ma sax tiżewġ xi nwadda xogħol. Eżatt. Għaredna weekend off. Però dak kienet tfisser li kellkom ħafna iktar ċans tippreparaw u mistaġ baş preparazzjoni kien hemm bnu tal-bliħu. Għax ħafna qegħdin jgħidu di kif ġiet maglem iż-żewġet. Le għad. Pemela żewġet lilek issa naraw ir-ritratti mhux il-Glen. Imma Glen tant kellu rwol importanti f'dat-tieġ. Issa ma tħana raw l-istorja ta' Glen ukoll tamma lissa naraw xi rwol kellu fit-tiċċ ta' Pamela u xi preparazzjoni kien hemm. X'kien il-rwol tiegħek? Il-bridesman. Mhux il-vestier, il-bridesman. Issa kien made of honor. Issu man of honor. Isma da xi tiegħek bħal tal-pri. Ekkun ta' ngħidlek. Bħal ma vvintaġġ. Ma tantx hija użanza. Imma barra kissi. Fil-fatt kulħadd beda jgħid li le taħi għandek żball jew għaxer jew best man, tagħhom le bridesman, le hi best man jgħidulu. Le naf x'għed ngħid bridesman. Best man għandna, ma x'għed. Best man għandu wkoll, made of honor għandu wkoll, imma għandi bridesman. Okej, allura dal-bridesman x'in ir-rwol tiegħu u x'għamilek waqt inġbażu. Taraw, dak u Glen huwa parti mill-bridal team. Sort of bridal team ħafna drabi tradizzjonalment ikunu nisa biss. Fimt, imma Glen kien parti mill-bridal team. Allura Min jgħet għandek biex toqgħodi lajk. Għanna konna barbecue għandha d-dar ma saqaltinna, konna jew Angela għandha d-dar li aħna ħbieb komuni wkoll ġifieri. Inselmula minn hawnhekk għax qed nila tuni nagħlil fuq snin disa biex tarana. He makes the most interesting photos. Ħanajd li kik ikollok il-glem bħala bride man. Skur, ċi samet ma jkollok, xejn iħiwlek bidda. Ej, imma, dak jenar u dak il-ħin, ma tanġ tħaqna, ktar ktar bkejna. Għax l-ewel darba li rajnija bil-libsa l-fem konna dak jenar. Ma kħu għu xraw. Rajnija, il-libsa rajnija fil-udum dendla ma l-gwardroba tal-mami taħħa. U għed, natibu xieġmil. Kollox konna nafu, jiena t-kellimi. Jien konna f'kollox fuq t-iċ. Uħni fuq l-libsa. Vera, ma għantlix fuq l-libsa. Ovvjament. U rajni għafilodu, u għek u għahna xieġmil.
وشين رايني يا فوق هنا وين جرى كل خوني نايد لكم ايموشنيت روم لكم سيرز بارك هنا جفي او اما كان هذا واحد نبيش اي تاع نفس الدح كان الملل تاع ابي اي جفي رزقوم عملتو تاع عملتو تاع فيري تاع ما مرات هنا مرات شي اوبفيامنت ما نحسب قصداو اما الملل تاع ابي جفي تايتوم كاشا بالرجال انسوما فتو حفنا فريد وانسوما وحدت لهم فيديو دا all over the place وستو تفعل زارة تتهل كندر رجال كنت الرجال تما جد فتح الكاشة تسيب دا الرجال وما ترقالي ايها وما ترقالي ايها وما ترقالي ايها نوم نساشي ستيتا في لودو جبيري قدين بالرجال وطحقنا وداها كبير ويسو داها كمي دي سابيها دي تايتش تامين للاوسين ايه لينا سابيها ويت كنت الساسية كمينيا شي تفسر عليها اجدي كوهر انت ما تزلش الناس باش نكون عملت انفستمنت و باش نكون عملت عشري و تزلو بحسيت تا اكثر ما تكبر اكثر انا فريطه من لهم انتنسيون و بالسنس جفيري ام تازل الناس داك اليوم فيرا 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 القلب مش عشان ما مش اخرين على القلب ما بار جلين انجلا داك يافوني انسايد اوت يافوني وحدي يافوني ما تبديت ملك يافو الستوريا تيا يافو ينا في الداونز اوف لابس مش جاست ميلا سوبر فيتشالي يافوني انسايد اوت وما استاش نماجن انا نطلع فوق الارض من ايرو جفيري وما عندي نبدا ريغريت تا شي جفيري ابريباراو افاريت تا برا منا وجيك نايد لكم الهانز والباتشلرز لاينونا اللي تاونا كانت تا برا منا وجيك شو كنت نايد لهم نحسب انتم اكثر رجعتات نحسب انتم اكثر قدر انتم اما انا هاجي نفشيني ساندرو والديكوريشنز تاع البوست جفيري ايه او نك فلوز فنا تاعنا الهاج جاي فيرا انت تكون وانا كنا بارتي من التيم تاع بيم اك اتش مشتي كما تا بيرسونا لقلبك جبري بلا دافكي جبري تعمل فيرا اك وليش تا الكون دلا اسم لي ام زون برونامو يك ني بروفا تي بروفا تا ملي كلش كينم مومنت ايموشن لا حفنا هانو رو كومان كابتشام الفيديو الى لي شبام الى جو باش نايد لكم سالي ما ديتال بيانا دان تيتش اللي كتب ديسكا بوستا اوريجينالي جيفيري كتبتها هي بالموسيقى وبالليريكا اللي كانتات على الليليكس دا كان عارتها تيتش وراجل ما كانش يعرف اي راجل تحا ما كانش يعرف بيها كانت سول بريزا لي ما كانش يعرف وهو دا في السونج وما يعرفش ليها دي السونج عليك راينا متى ريكورد يايتوها ازاعت ريكورد يا درامز وما كانش يعرف لتيها والسونج خاني اسمه وفتت من الليريكا تحا مبطا عندش مستقصيت نقرا انتمي عليك I'm
Pe, ma xanti kurzita. Bravura, u. Ħafna brava. Ma tant smajt affarijiet, ma nafux ir-raġel tiegħek, imma kulħadd ifaħħru. Intom fejn iltqajtu, immaġina hekk jien naf. Bil-mużika. Imma għamil żmien li kont taf u ma kontx xorġu. Ejja, mela għamilna żmien twil li ġifieri nagħmlu gigs flimkien u hu kien f'relazzjoni oħra, jien f'relazzjoni oħra, ġifieri konna ħbieb eżen. Umbagħad darba minnhom u għedja lill-Anġela fuq Messenger, dak kien għadu Messenger top. U għattila, għattila ħan edja, għattila xnafu jien l-Lelix, insomma. U għedja jitu, u da, kellimni, għalli hello, tamu, kellimu very casually, whatever. U insomma, darba minnu, għalli, xie darba, għalli, noħorġu kafe, u jinat. Ma xorta, ma kienx hemm xejn intenzjoni, insomma, għandu kafe u tkellimna. U bqajna nitkellmu, jiġifieri ovvjament ma kienx baqa' ma' tfajra tiegħu, kollha tnej singiet. U bqajna nafu x u bqajna nitkellmu, ġieħu nitkellmu sar erba' ta' filgħodu, l-ħamsa filgħodu, konna qed magħduf fidha. Kien hemm dik il-chemistry. U jiena kont nibża ħafna mir-relazzjonijiet, jiġifieri jiena kont tajba waħdi dejjem kont ngħid, jiġifieri kont nibża ħafna mir-relazzjoni, kont nibża ħafna. Kien hemm żmien fejn forsi kont immaġinu tajt jiemu se niżewġ. Mhux konċerta, kważi. Saftitilu kon najte ekk ġifiri. Kien domtu fl-imkien, għavel iż-żewġ? Ara, għan il-na 8 snin fl-imkien. Ġifiri kon inna... U xie tfisser? Nishtiri ta' zija, xie tfisser li t-żewġ feta tkun ikbar l-lum il-ġurnata? Il-bejt għajd li tkun matura ta' mel deċizjoni differenti? Għan għajd li kiena naħseb l-ewel net t-żewġ għax vera, vera, vera trit. Għan għajd li għan il-na naqdu fl-imkien, kon il-na naqdu fl-imkien 7 snin. Ġifiri, saċ ma kienx hemm bżonn, ġifiri ma kienx hemm dak il-isma biex nibda ngħix miegħu, ġifieri aħna. Kontu adulti. Konna adulti, ġifiri stajna ma żewġ, it-tnejn konna ngħidu naħseb aħjar ma niżewġ, eżen m'hemmx dik il dak il-furur ħa ngħidu hekk. Imma mbagħad qisu l-affarijiet waħedhom, fil-fatt aħna ma kienx hemm proposal xejn. Aħna ġast konna qed nieklu u qalli Tejt xnamlu, tejt nsibu data, ġifir vera relax, u jien, eħe, nistaw nsibu data. Xtaħseb, eħe, tajjeb, u ftaħna, etnajdek, ġifiri, laqas, ġifiri, laqas kienem, jisu għas bdejt nemmen illi, aħna għan nipreparaw għattieċ, ġifiri, jek. Umbat jisu għamilna data, umbat bdejna nibbukjaw l-affarijiet, umbat għat l-sħabi, u għattilom fil-15 ta' Deċembru ta' sentejn qabel. Għaxina nħob kollo xiek kipjanat, per eżempju, anka tema, kelli tema ta' t-tieċ qalbi kolla l-ħajti kolla, ma t-song ktibta fuq qalbi kolla l-ħajti kolla. Nimmaġinaj n-organizzata. Illi fil-fat dejt ngħidulhom anke jekk aħna biss inkunu nafu bihom, mhix problema. Għax għalina tagħmel tagħmel xi tfisser għalina. Eħe, fil-fatt kellna ħafna minn dawn il-quotes ukoll hekk waħdin. Kollox bil-Malti kien tgħid kollu bil-Malti, ġifieri. Pemela, li kieku kelli nistaqsik, all right, forsi minn Diċembru s'issa għadu m'għaddix biżdejjed żmien, imma iż-żwieġ kif ħa relazzjoni tagħkom fuq livell ieħor? Ħada fuq livell ieħor. F'qalbek u f'moħħok ikun hemm xi ħaġa li tista' jiena tiegħu u hu tiegħi. Qabel, mhux għax le, imma tipo xorta l-istess commitment, imma llum inħoss ġifieri anke l-għada x'inqom tat jien il-mara tiegħu. Ġifieri hemm ċertu responsabilità. U meta tkun ma' the right person, hija responsabilità sabiħa ħafna. Eżatt. Sa din llum se niddiskutu aktar taħt fil-programm, jekk hemmx the right person u kif tkun taf li the right person u fuq li ma' bażi għandek tagħżel the right person. Glenn, aktar kmieħ diskutejna. Xi tfisser li tkun ma' xi ħadd u tkun ilek miegħu minn tkun għadek żgħir u tkun f'relazzjoni twila u jew anke li tiltaqa' ma' xi ħadd tkun akbar fl-età. Li ovvjament kollox fih il-pros u l-cons tiegħu. Temnu li relazzjoni Glenn Pali, temnu li relazzjoni imma tkun li ma tkun tista naf li tajdu li ma rridhomx tajdu li Iva għax ovvjament qegħdin fih. Imma temnu li llum in this day and age kif jgħidu bl-Ingliż it can last forever. Iva. Mhux qed ngħid jiġifieri jien ma nafx ħajġri fl-istorja tiegħi mhux qed nitkellem fuq l-istorja tiegħi. Kulħadd. Imma jiena naħseb li huwa aktar diffiċli vera imma l-fatt li aktar diffiċli u jekk inti ġenwinament tixtieq illi tibqa' ma' dil-persuna, jiena nemmen illi meta ssib the right person, inti ma tfittex imkien iktar. Jiena naħseb, mhux naħseb jew jiena nimmaġan li minn ifittex imkien iktar, naħseb għax xorta ma jkunx hemm fulfillment jew ikun hemm xi ħaġa li tkun għadha fl-iskur ħa ngħidu hekk.
jina sal-lum nisa nitkellem kif qed ngħid, imma meta inti tkun ma xi ħadd li he fulfills everything, mhux ikun perfett, ta' jiġifieri jew int perfetta. Imma qisu n-nuqqasijiet jimtlew b'xi mod. Naħseb li b'dak il-feeling huwa feeling li inti ma tħossux f'moħħok huwa f'qalbek, ġifieri inti mhux tipprova tagħmlu dal-feeling huwa ġej minn. Imma na nażlu salikom kollha di għandna nażlu għabbażi tal-qalb tal-feelings tal-qalb jew għabbażi ta' moħħu. Tużhom it-tnejn. Jiena fl-opinjoni tiegħi issa ovvjament niddiskutuhom iżjed u fil-każ tiegħi jiena bħalek. Għandna terapista fl-aħħar tal-programm ħa niddiskutuha. Ma insej m'għandix idea kemm għandek insejt ma għandek minn ma naħsebx tampar xulxin. Le, Marija, inti kemm inti żar minn nitek. Ma żomm ma bara. Aw ta' 36 jien iż-żewġ. Ġifieri hemm qegħdin more or less. Imma naħseb meta tasal ċerta età kif ġara lili bħalek. Isek tkun taf eżatti. Tkun taf iktar lilek innifsek, first and foremost. Li hija l-iktar ħaġa importanti għax jekk int ma tkunx taf lilek innifsek. Kif ħa tkun taf x'għandek bżonn bħala fulfillment? Lesta li t-tollera, għax ovvijament, kifat inti ħatmu perfett, għadu saħna. Hemm ċertu affarijiet you can live with. Għabu salinna ħiessa xaħna. Ta' relazzjonijiet itwal. Le, le, le. Jien, etnaqbel mi għak li jetta. In this day and age, għax inti terġa. Fajsi l-unika ħerdi li t-nistaqsi, jistaj kun li tkun mux għalikom ta' xnilkom, nafkom, imma li tkun naqra challenging għal dawk li jżewġu kbar biex ikunu għamlu ħajtu waħedhom indipendenti u mbagħad isibu ruhom ġo relazzjoni. Jiena qas naf xi ġifieri. Imma ħa ngħidlek imma jien bidu relazzjoni. Ma jista' xi ġifieri waħed illi xorta nħossni vera indipendenti. Jiġifieri jiena wilek saħna indipendenti kompletament. U għalhekk aħna fejn ngħidu mhux tażel b'qalbek biss għax hemm il-chemistry biss imma tista' tażel b'moħħok ukoll kif il-partner ħajf jikun ta' fulfillment f'ħajtek u f'ta' dak li tixtieq tagħmel. Ekku, ekku. Jista' jkun naħseb anke karattru. Jiġifieri hawn min forsi l-karattru tiegħek tkun iktar tant qalbek terbaħ il-moħħok. So, u timxi iktar b'qalbek minn moħħok, vice versa. Jien x'nemmen jiena għalkemm it-tnejn rridu jaħdmu, nemmu minn bad eventually xorta hemm il-qalb li terbaħ fuq il-moħħ. Flimħabba, ġenerali għal dan il-pass. I mean, titkun vera tħob jiena biex taħseb tagħmel dal-pass. Jiena nemmen daqshekk kbir, jiena narah vera kbir. Ekku anke jiena narah vera kbir. Jiena nemmen li hija ħafna affarijiet f'daqqa. Hija l-imħabba u rajt importanti, hija l-attraction, hija l-fatt ta' kemm intom on the same level f'kollox. F'intelligenza, fil-mod ta' kif tgħix ħajtek, fil-pjaċiri, pereżempju, jien waħda mill-iktar affarijiet li nara xi ħaġa sabiħa f'relazzjoni hija. Li tkun komda d-dar li taraw film flimkien, daw l-affarijiet sempliċi li t-murti kollu t-hu pieċi. Ma huma sempliċi li għajt. Għan ispiegħalek għalfej. Jiena dejjem ngħidha di mhux ħejwa li Herbert għax dejjem ngħidilu ngħidlu jiena meta żewġtek vera kont qed niżgħara qas nafx li qatt nikont jien il-mommi kienu tagħmel li tlittix daw l-affarijiet li qed issemmu intom xejn għamilt. Imma ngħid li dak iż-żmien ma kontx inħobbu 0.5 ta' kemm inħobbu llum. Illum inħobbu ħafna iktar dak iż-żmien qas kont naf. Ekku. Imma mbagħad daw l-affarijiet evolvew fuqna jkun hemm momenti fejn kont ngħid sal-ġimgħaddiel ħa nagħmlu flimkien tal-ġimgħa mhux qed ngħid niġġieldu natu l-ħin kollu u mbagħad tiġi momenti nkunu qisna għadna niżżewġu mbagħad terġa' jiġi moment li qas nistgħu nagħmlu xurxin, tiġi moment fejn tibda tgħid qisna aħwa bħal ma jagħmlu ħafna koppji ġi daw kollha ngħaddu minnhom. Ma tiġi momenti li terġa'. Imma jien naħseb terġa' aktar fuq l-imħabba u fuq l-attrazzjoni sesswa. Huma daw l-affarijiet komuni ta' kuljum li tikol flimkien li kompatibilità. Għalhekk qed ngħidu sempliċi u mhux, għax pereżempju kemm hawn min jien naf jiżdewġ għal xi ħadd sempliċement għax kien hemm il-chemistry u għax inħobbu. Imma mbagħad pereżempju ninduna li jiena ma nistax inkompli fil-karriera tiegħi u fix-xogħol tiegħi ħeq għax issa ġew it-tfal u jien ħanċedi u m'iniex kuntenta, allura ġejt frustrata mbagħad mill-frustrazzjoni. Qed indejjaq lilek u mbagħad tikber dawn anke dawn l-affarijiet. Kun iddiskutajthom u tista' tistadhom qabel qishek tkun diġà assessejt u tkun diġà Meta tkun jiena naħseb jiena m'għandi xejn kontra li jiżewġu żgħar, da kulħadd jagħmellu taf kif. Jiena li nħossu huwa meta tikber inti l-ħajja tgħallmek. Ġifieri sa 36 jien differenti minn fajn ta' 21 jien għaddejt minn ħafna affarijiet illi weġġajt fihom li tgħallimt, li żbaljajt, li weġġajt minn nies illi ħsibt illi huma ħabib tiegħi jew. Allura inti għajnejk tkun ħafna aktar cautious. Ġifieri jekk ħanħu dal-istep, isma' ma jiena naf illi hemm dal-konsegwenzi, meta tkun iżgħar, tkun iktar.
Għalajdek, ija iktar riskju saċertu punt li tizzewġ zaħira, li tizzewġ kbira. Fissens tal, you can grow together, kif ġara fil-kastijak ta' Robert, għallaj birek. U you can grow apart, taċ dana, jekk inti forsi, intu tevolvi, tazbatax kienu joġbuk il-karozzi u il-futbol. Umbat ta' 25 u 30 inti bdew joġbuk affarijiet oħra u ma tistgħux issibu it-triq tan-nofs. Hemm riskju ħafna kbar. Xi ħaġa oħra naħseb li hija importanti ħafna wkoll fil-koppel kif qed tgħid inti. Il-libertà li inti tevolvi kif trid. Illi inti komda, illi tmur id-dar ma tixtaq ta' tissodisfazzjoni għax tittaħdem jew ma tixtaq tissodisfazzjoni għax tittoħroġ. U inti semmejt ħaġa li forsi tkun kompatibbli. Jiena pereżempju, f'mumenti nibda ngħid jien ħanispiċċa li jikbru żewġ subien, sa jkolli tliet subien ifissa tiegħu l-futbol u jiena ma nistax noqgħod fuq nara l-futbol għax jiena ma jiex nara l-futbol. Imma mbagħad tittara sa tagħmel int biha sitwazzjoni dik mhux sa tħollu torbot ir-relazzjoni tiegħi. Laħu xi pliċin jew hekk jew ninżel isfel nagħmel xi session yoga waħdi. Fantastika dik. Xini xini. Chillin. Tajba nagħmel is-songs. Nagħtihom l-entertainment waqt il-ħaf. Minna u muftitiħor, minna u muftitiħor se jkonna ma nar il-Sandro. Glenn ħajibqa' magħna, ħa nitkellmu ftit ma' Sandro, ħa nitkellmu sa dwar ir-relazzjoni tagħhom. Pemm minn għandilha grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilkom. U ma setax ikun magħna Alex imma xorta nsellmulu minn hawn. Rajni fil-israti u għandna xi ħaġa żgħira lik ukoll. Probabbli tidroċi l-afsong il-lejl. U jaħseb fija żgur għax-xogħol u jaħseb fija wkoll. Isma' ndu ngħidulu kollha differenti. Tiegħek għażilti lek bis sunflower. Thank you. Għaxina. Għaxkola diffoza. Ġista tara tijak. Il-buket kemmu differenti. Ġista tara. Għalli kważi. Għaxina ħobba ħafna l-fjuri. Vera? ħafna. Tajjeb, mela eżatt. Vera ħadna għor. Grazzi ħafna. Unawguraw lek publikament issa u ovvjament għaxadna għasrajnik. Grazzi. Unawgura Happy Valentine's ovvjament. Il-kolħat. Il-maħbubin kollha. Nixtieq nieħu l-opportunità li inħabbar ir-rebbieħa tal-kompetizzjoni li kellna Gin & Jazz tal-Hilton Malta. Fil-fatt għandi iva, minn rebaħ sa jkun jista' jirbaħ din iż-żjara għal quarter deck ġewwa l-Hilton Malta kull nhar ta' ħamis għandkom platter u cocktails għal tnejn min-nies. Ir-rebbieħa hija Joanne De Bono Briffa. Għadna kif tellajna il-post ukoll fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, nifirħulek, nirringrazzjaw kelli parteċipajt bħalma nirringrazzjaw lilkom kollha u nirringrazzjaw ukoll il-Hilton Malta li offrewna dak il-voucher sabiħ speċjali għal-jum San Valentino. Ovvjament mhux illum ta' sani batuha. Ġifieri repitu llum ma mbagħad tista' tażel any Thursday. Nifqa iva, nifqa għattar reklam u niġu lura nkomplu. Nittama li jekin għattu ma najsa forsi jinnna fħriċtu xie jikla u n-intertajtu ġej l-ura mid-dar. Aħna għidina unek namlu program niċċelebraw jum San Valentino kif nafu aħna bħafna mistidna Halloween illi mill-li jider għet jintlaqaw tajjeb u koll ma komite l-espetaturi li għettibatunna il-messagġi fuq Facebook. Nirringrazzjawkom, seguna u koll anke fuq il-pagġna tagħna ta' Instagram. Nixtieq nerġgħu ngħidilkom ukoll illi fuq il-pagġna ta' Facebook dejjem għaddejn il-kompetizzjonijiet. Hemm waħda li għadna kif tellajnija issa li tista' tribbaħ li l-kom fl-axħar ta' dan ix-xar gift voucher għal facial gentleman ta' frut l-inna minant Pebbles fl-imkien ma dak il-hamper sabiħ tal-prodotti repeċax. Grazzi għal Michelle ta' Pebbles Beauty Clinic. Kull ma tridu tamlu titlu u tipparteċipaw il-kompetizzjoni edha hemmhekk bħalissa online. U nieħu l-opportunità xi nsejt nirringrazzjahom qabel nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi. Grazzi lil Marks & Spencer tal-ħwejjeġ li llibsu tliet għal aħna, l-Aldo ta' Żraben, lil Max Factor bi prodotti tal-makeup u lill-Mattea Camilleri illi tieħu sib tagħmel għall-makeup u personalment nixtieq nirringrazzja lil Alexanders li għamilli xari. Grazzi lil Tea De Bono li tieħu sib id-dwiefer, il-kura ta' dwiefer tiegħi bi prodotti ġelix. Nixtieq nirringrazzja wkoll minn qalbi lil Sorja Vanessa Gawċi li tieħu sib il-kura ta' wiċċi bi prodotti repeċax.
Mela, issa jina għatmana. Għalli xaj kolla. Għatu għot jajdlu biex ma jikolla. Għalli xaj jitkalla. Għalli xaj jajdlu. Għalli xaj jitkalla. Għalli xaj jitkalla. Għalli xaj jitkalla. Jiet nerġan ibdaħe l-għaw nsir minn kolla. Le, issa tittajdilna. L-istoria saħku, missa ta' Pamela. Somma fraħar n-naxxira, kielek sena t-ġro. Kemm il-komplim kien? Eh? Kemm il-komplim kien? Daqsek, daqsek. Minn ta' xil sena u nofs. Tas kamila minn zewġa klir kważi. Kemm kellek? Five. Daqs għax darżajr. Kemm minn ħelwa. Kemm kellek? 18, 18, 19. Daqs, terġiza, eżat, 17. Terġa. Minn t-zewġ qabel. Eżat, vera. Takkomodu ġej, donnu. Ċek. Għadu ġej, se għaj. Sal-proponiment, wasanna. Sal-proponiment. Ismiela, l-proponiment. Sandra Lili. Ejja ħanaraw, issa naraw ir-rizzazzazzazz il-proponiment għax nixtieq nkun nafa dell-istorja jiena għax ir-ritratti vera sbieħ. U kif tittara lili d-dar għax għallina niġri sena wara kif tela li dar ritratti jien fuq Facebook bdej sejrek għadda. Glenn! Ġara, ġara, ġara! Għatlu, Glenn! Tarra, tarra! Toqdu fl-imkien imma, u il-kom kem. Toqdu fl-imkien, fejt. Għara sabasnin. Għara sabasnin, t-nisnin. Dejtu toqdu fl-imkien, ġveri il-kom toqdu fl-imkien. Ten years għura xan nerkar fil-10 snin. Għax il-kelpi 10 snin għanna, ġveri il-10 jew 12 years. Issa ġvejna niddiskutu l-ewel ma Pamela u bejna najdu kemmu tajjeb tkun matur u toħu deċiżjonijiet. Għawek għanna storja, ftit differenti għalek kler bdit tajdaw bħali, bħali, glem bħali. Għax tkun bdejt, ndu tkun zaħir u għandek persuna li kiber miħak, evolvejtu fl-imkien, immaturajtu fl-imkien, hija xaġa differenti, u għadkom zaħr. Ekku, imma mbagħad aħna li tagħna wkoll viċin xulxin. Jiġifieri jisna għaddejna minn ċertu milestones tal-ħajja kulħadd. Jisna dejjem fl-imkien, mhux pereżempju xi ħadd minna kien laħaq għaddihom qabel u li tistenna li jisna. Ġifieri dik tħares li hija xaġa pożittiva. Jiġifieri naħseb tagħmel differenza wkoll dik il-biċċa. Naħseb bħalma d-dinja tevolvi. Kull bniedem jevolvi wkoll. Issa nħoss li hija xi ħaġa pożittiva f'relazzjoni meta tibda żgħir li inti qed tevolvi u titgħallem mis-sitwazzjonijiet, it-nejlin tifdaqqa. Jiena nħoss li r-relazzjoni tagħna il-karattru tiegħi ġi molded għal dak li jien illum. Ġifieri mill-esperjenzi li għaddejna flimkien. Jiena naħseb kieku m'iniex Sandro jien illum kieku ma tqajtx miegħu ma konniex flimkien. Naħseb il-karattru tiegħek kienu kum mod differenti minn kif jien issa. Naħseb vera, sabiħ punt importanti dak. U kurzita studjajt. Temnu bijadi ta' 7 year iċċal minn qatt ma sema biha jgħidu li f'relazzjoni kemm jekk tkun żwieġ jew inkella tkun ma' xi ħadd, u wara 7 snin ikun hemm ftit taħlika b'temnu biha 7 year. U dik mhux 7 biss. Jgħidu seconds. Seconds. Kemm il-waħda hemmela? Seconds. ċardet la paċi minna na fejn, nun iċċekjan għan iksabx. Basta ħasret. Un bad nipsakjan għan ċarġi għalli d-deċidi, jom mija, jom mux mija, jitlu li għorrajt. ċifiri vera, ċem, nu bija li kunem dill. Ija, ikunem, mela, anka fi zwieċ, ikunem moment, ikunem moment. Missa, disa, bisserieta, ta' weħe, leta' u sebin jeriċ. Għax di ċarġan għan diskutu u koll, mal mistidna li sej kollna, mlej laħar tal-program, għan diskutu ftit maħa u koll. Meta ikunem, u bil-forsi tukunem, minn daw l-momenti, sa' jekku sevenier, jekk u xtujer, jew fajvier, ikun hemm daw il-momenti fi għandek bżonn dik l-ekstra push. X'tagħmel hekk? Ma nafx issibu tgħidu l-aħjar li taħdem jew tistenni ħjaddi il-karattru tiegħek tipprova tagħmel xi ħaġa inti. Ma nafx x'tagħmel. Seb kulħadd iġġielu li tagħmel karriera siġġiela ta' għadkun tara wiċċa x'inda tgħid. Dan sekk jiena ma nafx. U mbagħad tiġi terġa' jinnaf jew toħroġ jew tiġi okkażjoni noħorġu flimkien jew nagħmlu xi ħaġa sabiħ għal irxirxin li isek terġa' taqgħod. How do you bring the spark back? Ma tiġi taqta' qalbek mill-lew. Iva u le, għax meta kienna tfal żgħar,
kienet għalija, kienet challenging ħafna, u għax it-tfal jihdu over, u għek najt biex il-supportajna dak iż-żmien. Li kważi kważi tibtaf kif, sirna isnaħwa, isna taf kif, għax xej maħna l-ewel fit-tfal u maħna, biex il-supportajna. U tajjeb li jittajt, għax u għuna u minn jataqalbu ħafna f'dik il-fazi, għax vera t-tfal jihdu. Jinn, ber ħafna ma li għalet kler l-ewel u koll, jgħan fazijiet li tamil fazi jisek tkun aħwa, fazi jisek lovers, fazi mid-ġildin, naħseb meta tkun ilek ċertu għamon ta' snin, bla ma tittidra l-persuna li toħodha for granted, hija naħseb xi ħaġa naturali fil-proċess li jiġri. Aħna bejnietna nħoss li tirrivajvi għana ħafna nerġgħu issna nsibu xulxin meta nsifru waħedna. Hemmhekk qisu tinsa kollox. Il-ħajja normali. U tarġi fuq issa terġa' sibil xulxin. Tinqata' mal-kuntatt Malta x'aħna għandna ħafna. Aw Malta jkollok ħafna. Dik naqra bus kultant li tgħid isma'. Terġa' you ground yourself. U terġa' tgħid isma'. Jiena vera nħobb il persuna, taf kif jiġifieri Ezek ma tu biex xogħol lemmu law ġifieri daqsxejn issa ħankun daqsxejn ix-xewka jien il-kontra biex ma mhurrux naqtaw qalb min jaħseb li qiegħed f'relazzjoni u forsi jibda jħoss dawn l-affarijiet u jibqa' jirranġa. Tajjeb u jibqa' jirranġa mbagħad jgħidu iwa ħanadduha għax issa u di tibqa' dejja u nidħlu għall-commitment taż-żwieġ. U jiena għalmen u fl-esperjenza tiegħi u kif nemmen li għandha tiġri, hemm ċertu affarijiet illi taf li ma Jekk vera tkun taf, żgħira kemm minn żgħira, nittama li tkun taf lilek innifsek kemm tista', li inti taf illi dawk ħajibqa' widejquk għal dejjem u jaqbillek ma titħolx għall-commitment jew tibqa' għaddejja fir-relazzjoni li mbagħad tajt nafu minn ħassar ġili anke lejlet it-tieġ. Eħe mhux hekk aħjar hekk. Jew inkella jħassru, jew inkella jiżżewġu ħassru r-sitt xhur wara. Asħaq il-kedda u l-flus kollha tat-tieġ li jkunu Għax ikunu daħlu f'din il-biċċa. Jiġifieri, vera sbieħ li qed titkellmu intom u inti tajjeb u hemm ħafna eżempji oħra ċari hawn Malta. Li nafu. Le, daw l-affarijiet tal-absenna ma tiġilkomx. Hemm ħafna nies, ommi u missieri u ommok u missierek li baqgħu bdew żaru baqgħu, jiġifieri l-istejjer huma ta' suċċess, hemm ħafna stejjer ta' suċċess li nafu bihom li bdew żar u baqgħu, però jiena nħoss li għandna ngħaddu dal-messaġġ ukoll illum il-ġurnata jekk inti għadek ħatażel il-persuna jew qiegħda f'relazzjoni u taf li qed għandek ċans toħroġ minnha jekk vera hemm affarijiet li ma tħossx illi sa tgħix bihom. Li tkun matur biżejt u tħossu jgħidu dawk. Għamlitilkom differenza kemm tafu xulxin meta ma kontux toqgħodu flimkien għal meta bejtu toqgħodu flimkien. Ma kienx hemm xi affarijiet ta' barra minn ovvjament ikun hemm Mil ta' qbil xew hekk imma mhux li. Taf għalfejn. Ma kellna. Imma aħna qisna awtomatikament aħna pereżempju aħna tnejn aħna nħobbu d-dar pereżempju. Okej. Mela t-tablu mara importanti kolkom affarijiet. Qisna l-affarijiet it-tnejn nħobbu l-ordni. Imma awtomatikament. Imma daw ħobbu n-nuqti. Nara, qatt ma kien nisma, u ma ġiet l-irwol forsi t-tindifu hekk jew qatt nara sa. Ma jinqalax imbagħad. Le ma jinqalax. U tisir. Mhux daqshekk, mhux daqshekk. Imma qisna ma tisir. Qisna awtomatikament qista tiġi naturali l-biċċa xogħol. Taf kif. Imma għadix niddiskutu ismin tiħadd nandaf. Issam. It fit into. Ġitek, kibbiċa xoħi. U naħseb hemm li zbaħ. U ma ċekjina per eżempju naf li għetra naddaf Sandro id-dar u jina għat nġdil emmu la għanaf feġda għamil il-nervi, minn naqbat u morri barra. Għaxum bat t-drajt persuna da' se. Ek drajtu. Isma, mus se jizil u għabil. Bili noqot hemm. Proposal. Mux ma taħraba tal-proposal. Tal-proposal t-naraw li t-għattu t-tajt li l-istorja. Għajdinna on live television. Kellek hint? Naħliflek, ġifiri, jista' jgħidu lek ma nafx min. Vera. Ta' xej. Vera. Jiena ħanibda minn ħanib. Le bċikka ġid, vera l-proposta. Jiena, imma nisnejn ħaġa qabel. Jiena u Sandro jaf, ġifiri, u kif ħadema vera ħadema tajjeb ħafna. Jien ma tantx inħobb ħafna dal. Xejn xilli wek. Ma nħobbx xej anzi. U fil-fatt tant ma ditlix minn moħħi onestament kollha li nelbu kienha Pariġi għax sibnihom online. Irħas. Ġifieri
Vera l-ikbar, l-ikbar, ma ddit li xej xej, u vera, ma sanajt il-kelma. U baċa mi. Ma għax biex ma ndonaj, ġver istrina. ċubitti kara, ġietni l-ideja, pariġi kif għal, konnenna li buk jajna, pero mbagħad kien daħal il-gay marriage, u meta daħal il-civil union dejja met jena ma rridx inkun f'union. Jena rrid li nissejjaħ jekk nagħmel il-pass miż-żewġ bħal ma kulħadd jissejjaħ miż-żewġ. Jiġifieri bqajt nistenna sakemm jiġi żwieġ. U mbagħad konna sejri f'Pariġi għed meta dejja tajba jekk nagħmel il-proposal f'Pariġi. U mbagħad Pariġi hemm ħafna photographers li tista' tikrihom inti anke tmur holiday bil-familja. They have 3 hours u jagħmlulek photoshoot pereżempju. U jena għed tinqabbat il-di, namlu photoshoot un bacċi nisib inħoss il-moment. Għara kem kienu sar. Il-moment opportun fejn nista' nagħmilha dik kienet taf li jenħa nagħmel proposal, eċetera, eċetera. Kull ma kien jaf. Le, mbagħad qed tħares le għax kien miftemin jien il-fotografer. Laqqa sar photoshoot. Le, jiena hawn fil-ħodu. Qatt li għajnejja. Qatt li bbisni. Fil-fatt il-flok li għandna. Eħx għandhom il-bil-bittu. Li-bistu minn taħt bil-blindfold, għalek. Jumina li-flok taħt għax jena, għum san-istimin, kon kon nil-ħum ġoż bat nkun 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 l-Amerika. U niftakar, u jina ħattu, għallirtu morruġi tal-post. U għara biex zvijajt ħafna, għana naħabib tana Zvedis li jmur ħafna Pariġi. U dejjem jgħidilna nixtieq xi darba morru Pariġi flimkien u bla bla bla. U ħsibtu ħajtina sorpriża. Ara moħħ fejn ma żvijajt. U daqalha morruġ tal-post, insomma qatt nistennew. Għaddiċu nofsija biex ġenettajt. Fotografer, jina f'għajt blate fil-ħodu. U għet l-ħan itħonu ħodem. Għanzi maħħiċ. Nistanna l-da, Stefan, jieġi, għet nejdlu ma' Stefan, jinnu, nistanna nintaqaw. U bat nera li t-fajla ġeja, bħi bħat inta għat maħna. Ma' ndrax li fotografer għax diġit bil-basket, il-kamera kien ġo l-basket. Iġi t-tame. T-fiskin. T-fiskin. Il-kelma iċċassat. Għax ma kienx ħatir. Għax ma kienx ħatir. Ma biex t-jibuħin li jistajġa ġaħġa. Issa jina għantikom il-bukiet. Għanna rata. Għanna uguralkom. Għanna uguralkom. Għara xet nafzak jien zittajt li li kif ikollok id-dejt li li zittajt li għu. Ixi preċi. Għonir. Tiċċempilli u tajt li d-dejt. Bema t-tejt li kiri t-kudda. Ok. Għaw ma kien jafabni bil-proposi. Zgur immaġina li ħadelli għattilom. Thank you very much. Thank you very much. Grazie ħafna. U rifa l-opportunità. Dina għseb bħala intervista fil-imkien kienet l-ewwel darba. Għalix għat ma tanċi fimni aħna. Taf kif vera relax il-ħaġa. Imma nati nieħu l-opportunità li għanti insellem ħbieb nies oħrajn li forsi għaddi mill-esperjenza tagħna wkoll. L-idejem mandom xaqtaw album, ovvjament, ups and downs għassib, ġifiri. L-importanti li kemm jista' tkun you make sure that you'll be happy ma l-persuna li tkun qedħan. U kemm għandkom support minn familja wkoll. Eħe, u l-pass tieħdu għax vera tittieħdu, mhux għax il-ħajja twasslek li wasal tal dak il-punt biex tieħu l-pass. Proset, vera vera vera. Vera thank you. Nawguralkom ħafna Sandro u Glenn, grazzi mill-qalb tal-li ġejtu. Aħna ħar immorru għal waqfa qasira ħafna ftit sekondi fl-istudio u magħna ser ikollna il-Noel De Battista. Claire ħadd tkun qed intervista lil-Noel, ħadd tkun qed tkellmu u ħajkellmukom fuq xi ħaġa interessanti. It-tieni darba li ħanniltaqgħu ma' Noel, ġifieri jibqgħu magħna diġà tajtu miegħu l-ewwel darba u ħankomplu nitkellmu dwar dan is-suġġett ibqgħu hemmhekk.